Kien bidu eċċezzjonali għall-2017 fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, kif għall-ewwel darba Jannar ral-wasla ta' iktar minn 300,000 passiġġier. L-ammont ta' passiġġieri li rifsu fl-ajruport fix-xahar li għadda huwa 64,000 iktar mill-ammont ta' turisti li ġew Malta f'Jannar 2016, jiġifieri iktar milli hemm residenti fl-ikbar 3 ilħula f'pajjiżna. Fl-aħħar xhur kien hemm ukoll żieda fil-postijiet disponibbli b'titjira minn Malta, fosthom l-Ajruport Internazzjonali l-ġdid ta' Catania Fontana Rossa fi Sqalija, kif ukoll żieda fil-movimenti tal-ajruplan infushom, żewġ fatturi li bla dubju għenu fiż-żieda tal-passiġġieri li l-ajruport laqa'. Apparti minn hekk l-ajruport iggarantixxa konnettività aħjar ma' pajjiżi Ewropej bħal Ġermanja, l-Italja u Spanja. Is-suq Ingliż, dak Taljan u dak Ġermaniż jibqgħu jkunu l-iktar li rreġistraw tkabbir f'dan iż-żmien, segwiti mill-Belġju u Spanja.